Nirakom għal dan il-program il-boċċa rebbieħa fejn nitkellmu dwar il-kampjonat dinji li sar falbi fi Franza fejn it-tim nazzjonali Malti tal-Black Ball ipparteċipa hemmhekk. Se nkun qegħdin ngħixu l-aqwa momenti ta' dawn il-11 ġurnata li fih il-kontinġent Malti kien hemmhekk u li kiseb riżultati sbieħ fejn għandu x'jaqsam il-Black Ball Internazzjonali. Ottubru, f'ġurnata mill-isbaħ, fil-Belt ta' Albi, Belt storika u kulturali fi Franza, jingħata bidu għall-Kampjonat Dinji tal-Black Ball fejn 18 il-pajjiż parteċipant immarċjaw wara xulxin fit-toroq prinċipali ta' din il-Belt. Wara din il-parata l-kontinġenti kollha li jinkludu madwar 500 parteċipant daħlu ġewwa sal l-ormi biex issir iċ-ċeremonja tal-ftuħ li bdiet minuta silenzju b'rispett tal-mewt ta' Reġina Elizabetta peress li hawn ħafna kontinġenti Brittaniċi. Iċ-ċeremonja komplet biż-żeffina Franċiżi li żifnu ż-żifna tradizzjonali tal-kankan. Wara kull pajjiż parteċipant dew jitilgħu fuq il-palk biex iboġġu il-bandiera tal-pajjiż rispettiv tagħhom. Pajjiżi bħal Franza, l-Awstralja, l-Belġju, l-Katalunja, Ċipru, l-Ingilterra, Ġibiltà, Olanda, l-Irlanda ta' fuq, Skozja, Shetland u Wales, l-Alġerija, Madagaskar, Mongolia, Marokk u Messiku li pparteċipaw għall-ewwel darba f'dawn il-kampjonati. L-ewwel verdetti ħarġu 3 wara kif. Żewġ koppji Maltin telgħu biex jilagħbu kontra xulxin finali ta' din il-kategorija. L-ewwel frame intrebaħ mill-koppja Owen Amato u Leonard Zoppardi, illi fetħu tajjeb iżda fit-tieni frame Laiden De Bono u Clinta Zoppardi wiġbu aħjar u kisbu il-frame ta' draw. Ir-raba' frame kien l-iktar wieħed li dam jintlab madwar 3 kwarti qabel ma' De Bono u Zoppardi żidu l-vantaġġ tagħhom għal 3-1. De Bono u Zoppardi ħadu bis-kwarta biex għalqu l-5 frame u l-logħba skor finali ta' 4-1 biex raġgħu jiġu konfermati bit-titlu ta' Champions ta' dinja f'din il-kategorija. Intervista li ħadd ma' Laiden De Bono u Clinta Zoppardi war ir-rebħa illi kisbu. Mela ma nanna lil-Laiden De Bono fuq in-naħa tal-xellug tiegħi u Clinta Zoppardi fuq in-naħa tal-lemin tiegħi dawn għadhom kemm rebħu ftit tal-jemilu. Proprju il-titlu din jiżammew fil-verità. L-ewwel nett, Laiden, kif tħossok il-fatt li żammejtu t-titlu u mhux faċli meta tilqu l-ewwel darba ħsab wara diffiċli tieni darba aktar u aktar? Ovvjament happy ħafna li erġajna rnexxina niddefendu t-titlu. Kif qed inti tajjeb li tħodha l-ewwel darba ġawwa unur kbir u li terġa' tirrepet il-proċess kollu li tkun għamilt l-ewwel darba huwa xi ħaġa fenomenali u xekk. Għanduru koll fuq Clint, naħseb li inti u Laiden titrenjaw, trenjajtu u drajtu li xurġinu, dana forse anki għatikom enerġija biex anki meta xaħat minnkom forse ma jkun sejjer tajjeb, tatu kuraċċi xurġin. Eżatt, għal meta jt inti u, jenu Laiden, aktar minn trenjaw fl-imkien, isna neħiċu fl-imkien, għax minn ta' eta zaħira għafna ta' xar snin, kien jifrekwenta klab li konna l-apnijaw jena, ġuwa San Juan. U minn hemmhekk beda jitħarreġ fil-logħba tal-pool u mbagħad spiċċa biex anke matul iż-żmien daħal fit-tim tagħna u tista' tgħid minhemm sal-lum il-ġurnata kont għadtu training ma qatgħat u naħseb dak huwa punt li lilna jiena ħafna biex il-logħba tad-doubles hija l-iktar oġġett li trid fih hija l-chemistry. Chemistry li inti jekk għandek il-plejer ta' miegħek qiegħed għaddejjed jilgħab minn mument ħażin jew mhux qiegħed 100% inti tagħraf li ċertu kolp li huma naqa' diffiċli tipprova tefitagħhom. Biex iġibu għal-aktar kolpi li huma faċli li jkun jista' jħendel dak il-ħin. Allura u kemm in-naħa tiegħu jaf dan kollu fuq u kemm jiena min-naħa tiegħi naf dan kollu fuq. Allura bekk flimkien qed tifhimni għandna naħseb forza naqa' kbira. Laiden kienet finali akkanita u naturalment kien hemm dawk il-momenti diffiċli. Kifex dawk il-momenti diffiċli kif irna xidak toħroġ minnhom u eventwalment tilgħabu u tirbħu. Ovvjament f'kull logħba jkun hemm momenti diffiċli li rridu norbtu fuq wieħed mal-ieħor. L-iktar frame kruċjali naħseb fil-finali kien it-tielet frame li dam madwar 3 kwarti naħseb kien frame vera tattiku li ħriġna rebbieħa fl-aħħar mill-aħħar, però ovvjament u nixtieq ngħid proċent kbira li finalisti li huma tnejn Maltin
ġiex titfal promettenti immens li qed jilagħbu fit-timi wkoll tal-Mens, jiġifieri. Nemmen li ħriġna minnu dik il-fażi għax kif qed tajjeb inti għandna chemistry kbira jiena u Clint u il-logħba nafu inside out, allura nemmen li dik tagħtna vantaġġ fuq l-opponents. U finalment qegħdin tim intom fil-futur se tibqgħu flimkien se tibqgħu tilagħbu għal Malta jew forsi. Għamet li mistoqsija illi ma xaqx tintik risposta dwar bħalissa qed nitkellmu fuq hekk għax xi għandi ħsieb u l-partner tiegħu kemm anke l-familjari tagħna għandhom ħsieb ieħor. Fimt fuq x'hekk inkomplu x'niddefendu t-titul qudiem wieħed qed irid jara nistennew naraw x'ha jiġri. Sadat tant l-aħwa ġejk u Shailon Castaldi saru champions ta' dinja kategorija ta' taħt il-15 sena wara li jelbu l-sfida tal-koppja Franġiża Bido u Luno tlieta b'xejn. Fl-ewwel frame l-aħwa Castaldi ftit taw ċans lill-avversarji li jitlu fil-logħba. Fit-tieni frame il-players Maltin ikkontrollaw tajjeb biex fit-tielet wieħed l-aħwa Castaldi żammew kalmi u kontrollaw sa tmiem biex meta għamlu l-boċċa deċiżiva kien evidenti s-sodisfazzjon u l-emozzjoni għal ġenituri tal-aħwa Castaldi u dawk preżenti għal dan ir-rep ta' dan l-unur ferm prestigjuż. Fil-ġurnata tal-erba, aktar verdetti fejn it-tim tal-irġiel jagħti wirja dominanti fil-kwarti tal-finali e kif għeleb l-Irlanda ta' fuq bl-iskor ta' 11-4 wara li Leona Zoppardi għamel l-aħħar sewda. It-tim nazzjonali Malti stenna r-rebbieħ tal-logħba bejn Skozja u Marokk, fil-fatt kienu Skozja li kienu rebħu lil Marokk sabiex imbagħad kellhom jilagħbu Malta mal-Iskozja semifinali ferm mistennija. Ftit tassijat wara, euforja kbira ġewwa qalbi fi Franza kif it-tim nazzjonali Malti tal-irġiel għeleb lill-qawwa Skoċċiża 13-12 wara li il-Captain Johan Attart għamel l-aħħar sewda. Il-finali ta' dinja kontra Champions Renjanti u Home Team Franza kienet skedata ftit tassijat wara. Iva sewa għettejt, laqda għanzi jgħu għed mill-punti principali. Ma tista' għattasal f'kwalinkwe edukazzjoni sportiva jekk tkun f'tim u ma jkunx hemm maqda mill-bidu sal-aħħar sakemm jispiċċa l-kampjonat, speċjalment kampjonat mondjali bħal huwa dan tal-kun. Eżatt, taħriġ, il-preparamenti huma kbar fuq mentalment għaqda ser isek familja, it-taħriġ jibda minn ħafna ġimgħat u xhur qabel tlajna lejn Franza f'dan il-każ, jiġifieri jsiru s-sagrifiċċji kbar kulħadd jagħmel is-sagrifiċċju tiegħu. Kulħadd jagħmel il-parti tiegħu, però fl-aħħar mill-aħħar ir-riżultati s'issa waslu. Ebbe niddimgħu qod ħafna orejna kemm aħna maqogħdin trenjajna l ħafna ħin u ħafna sigħat twal flimkien qabel tajna hawnhekk. It-tim jidher li huwa maqgħod għax ir-riżultati jidhru waħedhom, nisperaw li inpoplu fejn ħallejna u nagħmluha sal-aħħar. Dak intim li ngħaqad jiġifieri ilu għaddej madwar sena biex jingħaqad dat-tim. It-tim hija b'saħħtu u rejna li qegħdin b'saħħitna. Jifieri, però jien nemmen fit-tim għax it-tim hija b'saħħtu qegħdin moqgħodin flimkien. Tim bħala familja, tlajna tim bħala seba minn nisu coach, tlajna bħala familja niżu bħala familja waħda, nagħtu 100% tagħna, nitqaċċtu għat-tim u plejer jaħdem għall-plejer ieħor u nippruvaw waslu sal-aħħar. Fimmi xi ħaġa importanti u issa hawnhekk kważi ħadd għal għaxar tim. U ma tkunx easy, għax aħna t-tot qis qegħdin seba' individwi differenti, imma xorta neqgħu maqgħodin aħna. Robert Palmet tajt inti, kien ħafna tikkoraġġ lill-plejers, sejrin tajjeb ħafna bħalissa, joqosna l-aħħar ftit fażi biex ngħaddu għall-kwarti tal-finali, nisperaw li mmorru tajjeb. Iwa, qegħdin maqgħodin ħafna, għandna tim plejers kbar. Grupp tajjepu. Labna lobit tajbin ħafna, kanna lobit ħzina l-verita, karattri differenti, mux dijem naqblu f'kollox, imma niprofaw li waslu wissa. Fl-istess waqt, se nkunu għedin naraw ukoll il-ġurnata tal-premjazzjoni fej Clint Zoppardi u Lajdin De Bono
كينو الوالد شامبيونز فاندوش يقسم المنز دابلز شايلن كاستالدي و جايك كاستالدي لاندر 15 دابلز والد شامبيونز ليونات سوباردي و ووين داماتو رانرز اب في المنز دابلز و التيم ناتسيونالي مالتي تالرجيل رانرز اب فاندوش يقسم الكاتيجوريا تاعهم. Program il-Boċċa Rebgħa, program speċjali minn qalbi, it-tazza tad-dinja tal-Blackball illi saret proprju hawnhekk. M'inhomx nirringrazza lil Malta Blackball Federation, lill-Visit Malta tal-li għamlu wkoll din il-żjara, din ix-xandira possibbli.
Robert Buzzotti li l-għakom issa sabiex netaħu mista xora għal-programmi uħor il-boċa rebbieħa. Tislijiet!